L-awtoritajiet tas-saħħa pubblika qed jinvestigaw 4 każijiet ta' epatiti A marbuta ma' stabbiliment tal-ikel f'Ħall-Qormi. Fi stqarrija, is-Sovrantendenza tas-Saħħa Pubblika qalet li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin u qed jittieħdu l-miżuri kollha meħtieġa tas-saħħa pubblika. Intqal lil membri tal-pubbliku li kielu ikel mingħand Deli & Co f'Ħall-Qormi bejn 17 u l-25 ta' Ġunju huma mħeġġa joqogħdu attenti għal sintomi tal-epatita A sal-14 ta' Wissu minħabba l-perjodu ta' inkubazzjoni tal-infezzjoni. Din l-infezzjoni tikkawża infjammazzjoni fil-fwied. Is-sintomi jistgħu jkunu deni, ejja, telf ta' aptit, dardir u ġieħ jew skumdità fl-istonku, diarea, awrina skura, ippurgar ċar u suffejra. Il-pazjenti bl-epatita A jingħataw kura ta' sostenn biex jittaffew is-sintomi, filwaqt li jiġi żgurat li jkollhom biżżejjed fluidi u nutrizzjoni adekwata kif ukoll monitoraġġ mediku. Kull min kiel mill-istabbiliment fil-perjodu indikat u jiżviluppa dawn is-sintomi għandu jfittex parir mediku jgħid lit-tabib li seta' kien espost għall-epatita A. L-awtoritajiet ħeġġewhom jagħmlu kuntatt ukoll mal-Infectious Disease Prevention and Control Unit fih dan id-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa u l-Prevenzjoni tal-Mart. F'reazzjoni, Deli & Co qalet li s'issa ma rat l-ebda evidenza li torbod direttament il-każijiet mal-istabbiliment. Ikkonfermat li ħaddiem ħareġ pożittiv fl-4 ta' Lulju malli wasal Malta iżda qalet li l-aħħar li ħadem kien fil-25 ta' Ġunju u ma reġax daħla x-xogħol wara li rriżulta pożittiv. Żiedet li minnu fih implementati l-miżuri mitluba mill-awtoritajiet tas-saħħa u qed tikkoopera fl-investigazzjonijiet. Fl-istess waqt ħaddiem ieħor osserva l-perjodu ta' inkubazzjoni minkejja li r-riżultat tat-test tiegħu kien negattiv. Il-kumpanija qalet li għal fini ta' korrettezza il-ħaddiema huma Maltin. Saħqet li kull allegazzjoni għandha tkun sostnuta minn evidenza oġġettiva u sejbiet verifikati għax qalet li dawk mhux sostnuti jistgħu jħolqu tħassib bla bżonn fost il-pubbliku u jistgħu jippreġudikaw b'mod inġust negozji u individwi.